جبارتنا في مكين مولاي كلمتك مقدسة فالب وحدة لينا قد بالجسم تبنك هاي فين املي محبة فين إله أقدر هم كمريض مولاي هم تعيش في القلوب Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla, laqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Qudiesa llum nofruha l-erbieħ ta' George, Marija u Lina Galja. Eżis devoti tal-Madonna nilqawkom għal din iċ-ċelebrazzjoni llum ir-raba' erba' tal-Madonna bitħejja għall-lejl tagħha għad-dħul tagħha fis-smewiet. U llum ninaqdu mal-Verġin Marija hija u tistenna il-miġja tal-Ispirtu Santu flimkien mal-Apostli. Ejjew nkunu qalb waħda magħha kif hi kienet qalb waħda mal-Knisja. Ejjew nkunu qrib ta' xulxejn. Nilqgħu f'din il-qudiesa l-immigranti tagħna mxerdin mad-dinja kollha speċjalment dawk illi jingħaqdu magħna fis-Santwarju ta' Pinu ta' Bacchus Marsh ġewwa Melbourne l-Awstralja. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħa niċċelebraw daw il-misteri qaddisa. Missier l-aktar ħanin intajtna lill-ommok l-Aziza u għamilta mudell tal-Knisja milli nispiraw ruħna minn dan il-mudell tagħna. Mulej ħnina Kristu inti lill-ommok ħallejtna bħala sosten tagħna, sosten tal-komunità nisrani għamel li nfittxuha u nħalluha tkun om l-aktar Aziza tagħna. Kristu ħnina. Spiritu għaddejs int bil-preżenza tiegħek għamilt lil Kristu preżenti fil-ġuf safi tal-Verġini Marija wassal lil Kristu wkoll fil-qalb tagħna. Mulej ħnina iħenna għalina Alla li jista' kollox jafrinna rnubitna iwassalna għal ħajja ta' dejjem nitolbu. U Alla inti għamilt lill-omm ibnek l-Aziz omm u għajnumna tal-poplu nisrani għatina li ngħixu dejjem taħt il-ħarsien tagħha u li l-Knisja tiegħek ikollha lena taslim bla tmiem bibnek Ġesu Kristu Sidina li huwa Alla mek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Nitlaqkom fidejn Alla u bil-kelma tal-grazzja tiegħu li għandha il-qawwa tibnikom. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pawlu qal lill-Preżbiteri tal-Knisja ta' Efesu: ħudu ħsieb tagħkom infuskom u tal-merħla kollha li hi l-Ispirtu Santu. Għamilkom assisa tagħha biex tiraw il-Knisja ta' Alla li hu kiseb b'demmu stess. Jiena naf li wara li nitlaq jien jidħlu fostkom il-pub qalila li l-merħla ma jaħfruwilix. U minn fostkom stess qed iqumu xi wħud li jgħalmu dak li hu kontra s-sewwa bil-ħsieb li jdawru d-dixxieb li għal warajhom. Għalhekk iftħu għajnejkom, ftakru kif għad 3 snin sħaħ lejl u nar qatt ma waqaft inwissi bidmuq f'għajnejja lil kull wieħed minnkom. Issa nitlaqkom fidejn Alla u l-kelma tal-grazzja tiegħu, dik il-kelma li għandha l-qawwa tibnikom u tagħtikom is-semkom fost dawk li huma konsagrati lilu. Fidda u deb u l-bis ta' ħaddieħor qatt ma xtaqtom, intom stess tafu li kienu dawn idejja li ħadmu għal ħtiġijiet tiegħi u ta' sħabi. F'kollox urejtkom li b'xogħol qiebes bħal dan tagħna għandna nieħdu ħsieb ngħinu l-minu fil-bżonn waqt li niftakru fil-kliem il-mulej Ġesu meta qal: min jagħti u aktar ħini minn min jieħu. Kif tem jgħid dan, niżel għall-kubtejh jitlob magħhom il-koll.
Imbagħad infexxew il-koll f'bikja kbira u bdew jgħanqu lil Pawlu u jbusuh. L-aktar li ħassew għax qalilhom li qatt aktar ma kien se jerġgħu jaraw wiċċu. Imbagħad wassluh sal-ġifen. Il-kelma tal-mulej. Għas-salmi responsorjali nwieġbu Alleluja, Alleluja, Alleluja. Ibatu Alla l-qawwa tiegħek, wetta Alla dik il-qawwa li ħaddim talina lejn it-tempju tiegħek f'Ġerusalemm. Għalik islaten iġibu lotjiet flimkien. Slaten tal-art tannu lill-Alla. Faħru bid-daq lil sidna l-mulej, lil dak li jirkeb fuq ismewit ta' dejjem. Araw, sa jsemma leħnu, leħen qawwi, għarfu il-qawwa ta' Alla flimkien. Fuq Izrael il-kobor tiegħu, f'ismewit il-qawwa tiegħu, tal-biża' Alla fis-santwarju tiegħu, u Alla ta' Izrael li jagħti l-qawwa il-ħila lill-poplu tiegħu flimkien. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Il-kelma tiegħek mulej il-verità, għaddisna permezz tal-verità. Alleluja, Alleluja, Alleluja. ħajkunu ħaġa waħda bħalna il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu refa' għajnejh lejn is-sema talab u qal, Missier Qaddis, ħarishom f'ismek dawk li ntajtni biex ikunu ħaġa waħda bħalna. Kemm domt magħhom jiena ħaristhom fl-isem tiegħek, l-isem li tajtni, u jien ħadd ħsiebhom. U ħadd minnhom ma ntilef ħlief bejn it-telfien biex isseħħ l-Iskrittura. Immissa jiena ġej għandek u qiegħed ngħid dan kif għadni fid-dinja biex huma jkollhom fihom il-ferħ sħiħ tiegħi. Jien tajthom il-kelma tiegħek u d-dinja badithom, għaliex huma mhumiex tad-dinja kif jien m'iniex tad-dinja. Ma nitolbokx li twarrabhom mid-dinja, imma li tħarishom mill-ħażin. Huma mhumiex tad-dinja bħalma jien m'iniex tad-dinja. Għaddishom permezz tal-verità, il-kelma tiegħek il-verità. Kif intbat lili fid-dinja, hekk jinbat lilhom fid-dinja, u jien minħabba fihom nagħti ħajti biex huma wkoll ikunu imqazzejn permezz tal-verità. Il-kelma tal-mulej. Din il-ġimgħa qegħdin fil-ġimgħa tan-novena tal-Ispirtu Santu, qegħdin nistennew mill-ġdejt għax għandi ġa rċevejnih l-Ispirtu Santu, u rċevejnih dakinhar tal-Magħmudija, u rċevejnih ukoll dakinhar tal-Griżma. Jiġifieri żewġ mumenti importanti. Imbagħad l-Ispirtu Santu għalkemm mhux formalment imma kien preżenti kull meta rċevejna xi sagramenti importanti fil-ħajja tagħna. Aħna s-saċerdoti dakinhar tal-ordinazzjoni, intom il-miżżewġejn dakinhar taż-żwieġ tagħkom, intom ir-reliġjużi dakinhar li għamiltu l-professjoni solenni. Il għaliex meta ħanidħlu f'patt malla ma jistax ma jkunx hemm il-Paraklitu, id-difensur. L-affarijiet il-kbar, l-impenji l-kbar li nieħdu ma' min huwa assolut, ma' min huwa Alla, li titħobbu b'imħabba infinita, mhux fejt, mhux f'mument tal-ġurnata, imma l-qalb tagħna kif jgħid Santu Wisq ma tistax tgħix jekk mhux bih. Allura b'mod infinit. U jħobbna għal dejjem, u aħna rridu nħobbuh għal dejjem u dejjem u dejjem. Min se jenna biex ikun mudell tagħna? U llum qegħdin nagħmlu l-qudiesa ta' Marija preżenti fiċ-ċenaklu. Għandna l-Vanġeli li jwasslunna, l-atti jwasslunna
il-preżenza ta' Marija flimkien mal-Apostli tistenna qalb waħda magħhom il-miġja ta' Ruħ il-Qudus. Ħadd daqs il-Verġni Marija ma seta' jispira lill-Apostli xi tfisser tirċievi l-Ispiritu Santu. Bil-qawwa tal-Ispiritu Santu tnissel Ġesu fija kbira dejn, u iktar ma nimmeditawha iktar nifhmu kemm kbira l-Verġni Marija. Dak li l-univers ma jistax jesaw għax huwa Alla, għax l-univers huwa ħolqien tal-Alla, tbaxxa u sar ċkejken biex jesa fil-ġuf tal-Verġni Marija. Ara x'umiljazzjoni, ara x'ċokon illi Alla f'dak l-univers kollu jidħol fil-ġuf tal-Verġni Safja. U jiġġorru għal 9 xhur. U ssir tabernaklu ħaj għax iġġorr lil Ġesu. Ħadd daqs il-Verġni Marija ma setet tispira lill-Apostli kif għandna nilqgħu lill-Ispiritu Santu. Eżis, f'din in-novena aħna nitolbu lill-Verġni Marija. Għallimna inkunu bħalek. Isimgħu xi jgħid il-prefazzju it-talba ta' qabel it-talba Ewkaristika. Kienet tistenna titlob il-miġja tal-Ispiritu Santu u talbet bil-ħerqa kollha ta' qalba li jisseħ il-weda tal-Ispiritu Santu li kien għamel il-mulej. Illi fuq l-Ispiritu Santu xeħet id-del il-preżenza tiegħu meta l-Verb Alla sar bniedem. Mill-ġdid tintela b'dan id-don tas-sema tal-Ispiritu Santu mal-bidu tal-poplu ġdid tiegħek. Hawnhekk għandna l-Knisja qiegħda titwielet fiċ-ċenaklu, l-Knisja twildet minn hemm dik l-enerġija tal-Ispiritu Santu. Il-Knisja waqqafa Kristu allura imwaqfa minn divina minn pjan divin. U hija msaħħa bil-preżenza tal-Ispiritu Santu. L-enerġija spiritwali umana tirċivija biss mhux bil-qawwa tal-erf tad-dixxipli, tas-saċerdoti, tal-imam dejn, tal-isfijiet, tal-papa, mhux biss, imma bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. U Marija dan turijunna. Marija ma talbitx weħeda id-dar, ma qaditx id-dar titlob weħeda, talbet flimkien, qalb waħda flimkien mad-dixxipli. Għaliex Marija hija modell tal-Knisja kif għandha tkun. Aħna bħala Knisja ma nistgħux nitolbu għal rasna jew għall-intenzjonijiet tagħna. L-ewwel ma niftakru fl-intenzjonijiet ta' dawk li jeħtieġu it-talb u l-ħarsa ħanina tal-mulej u l-preżenza tal-Ispiritu. Forsi ma tantx nitolbu ilu. Araw fit-talb tagħna. Forsi għandna dik il-fiduċja falla l-missier. Forsi għandna l-fiduċja fil-Ġesu preżenti fl-Ewkaristija, ma l-Ispiritu Santu ħafna drabi l-qaddisin jgħidu Alla minsi. Importanti għaliex huwa enerġija fina u jekk aħna rridu li jkollna dik l-enerġija ta' ferħ, ta' paċi, ta' slim li huma frott tal-Ispiritu Santu, għandna nitolbu il-preżenza tiegħu. Kif talbet Marija ħerqana dakinhar fiċ-ċenaklu. Għalhekk il-prefazzju jalaq dan il-kliem sabiħ. Il-Verġni Marija issir għalina eżempju għall-Knisja ta' ħerqa fit-talb u ta' ħeġġa fl-imħabba. Għall-Knisja illi malma mid-doni tal-Ispiritu Santu tistenna tisar it-tieni miġġa ta' Kristu. Aħna qegħdin nistennew din it-tieni miġġa tiegħu. L-ewwel miġġa meta ġie f'Betlem. It-tieni miġġa meta jiġi sultan u mħallef tagħna. Allura f'dan il-proċess Marja lilna tinkoraġġina, tispirana kif għandna nitolbu l-Ispiritu Santu ħalli bħala nkunu nista' stennija ta' xiex tal-Ispiritu Santu illi jimla il-vojt spiritwali tagħna bil-qawwa qaddisa tiegħu. Din it-talba illi aħna nagħmlu għalina llum nofruha wkoll għal dawk li eżistana, speċjalment dawk li tonqoshom xi ftit il-fidej, dawk li huma xi ftit imbedejn mill-Knisja, dawk li għandhom xi slaleb partikolari xjerfgħu. Ejjem nitolbu lill-Verġni Marija ħalli tnissel fihom xewqa ta' stennija ta' Ruħ il-Qudus. Ikun infakkar Ġesu Kristu.
bil-wifqa nresqu it-talbiet tagħna. Mulej Ġesu aħna nirringrazzjawk għax fommok l-għażiża meta tajtilna minn fuq is-salib inti tajtna eżempju u ispirazzjoni xbija sabiħa tal-Knisja titlob. Għamel li narfu il-bżonn li aħna wkoll fil-ħajja tagħna nsibu momenti ta' skiet u ta' dialogu miegħek fit-talb. Nitolbu. Għamel mulej li bħal ommok Marija nkunu nista' stennija illi nistennew ir-Ruħ il-Qudus qabel ma nieħdu xi deċiżjoni importanti, qabel ma ngħidu xi kelma lill-oħrajn, qabel ma sa nwissu, qabel ma sa nispiraw, qabel li nkunu ispirati biss minn dak li jmexxina bih l-Ispirtu. Nitolbu. Tina l-grazzja mulej li nagħmlu ħaj il-preżenza tal-Ispirtu Santu fina, speċjalment fil-momenti li rridu nwettqu l-opri tajba, nwettqu il-pjan li inti ħejjejtilna fil-providenza tiegħek. Nitolbu. Irresqulek bħala komunità li titlob lil dawk kollha li għaddejjin minn momenti ta' diffikultajiet, għal dawk li għandhom bżonn l-appoġġ fil-ħajja tagħhom għal saħħa mentali, għas-saħħa spiritwali, għas-saħħa fiżika l-murda kollha tagħna fl-isptarijiet ta' Malta u Għawdex, għal dawk li għamlu interventi barra minn Malta, niftakru hemm xi saċerdoti tagħna, nitolbu għalihom. Nitolbu wkoll għal Papa l-isfijiet li jridu jispirawna kontinwament bil-qawwa tal-Ispirtu Santu ħalli nitħeġġu iktar fl-osservanza tat-tagħlim tal-Vanġelu, ħalli nsiru iktar ħbieb tal-Vanġelu. Resqu intom ukoll xi talba partikulari għal xi ħadd ta' żejs illi tafu li għandu bżonn it-talb tal-Verġni Marija. Bil-qalb, Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbejn, issa u fis-sija. Semmo friġ l-altar tiegħek, Anja ta' ferħ ta' għadna ħaġa waħda miegħek, miġbura f'talba ħirqana ġieli jistħoqlok hawn nagħtu. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla, il-Missier li jista' kollox. Ilqa' Missier Qaddis taw l-offerti li ġibnielek qalb ferħana u għatina li nkunu dejjem nixbħu lill-Verġni Marija billi noqogħdu għal dak li jnebbaħna l-Ispirtu Santu u nfittxu f'kollox il-glorja tiegħek. Bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu lubna il fuq. Niżu ħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna illi dejjem u kull imkien irroddulek ħaj għaliex int tajtna eżempju mill-aqwa ta' xirka fit-talb fil-Knisja tal-ewwel żminijiet meta wrejtna li l-Omm Ġesu titlob qalb waħda flimkien mal-Apostli. Li kienet tistenna titlob il-miġġa ta' Kristu talbet bil-ħerqa kollha ta' qalba li jisseħħ il-wegħda tal-Ispirtu Santu li kien għamel il-mulej. Li fuqha l-Ispirtu Santu xeħet id-del tiegħu meta l-Verb talla sar bniedem mill-ġdid, imtliet b'dan id-dom mis-sema tal-Ispirtu Santu mal-bidu tal-poplu ġdid tiegħek. Għalhekk il-Verġni mqazza saret eżempju għall-Knisja
ta' ħerqa fit-talb, ta' ħeġġa fl-imħabba għall-Knisja li malma mid-doni tal-Ispirtu Santu tistenna tisar it-tieni miġġija ta' Kristu. Bih il-tajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqejmu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennulek. Għaddis, għaddis, għaddis. Mulej Alla tal-eżerċit, ismewit u l-art. Osanna fl-ola tas-smewit, imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smewit. Għaddis tas-sewint mulej intlajn ta' kull qdusija, għaddis għalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidina Ġesu Kristu, illi meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħaj l-ħobs raddi l-ħaj qasam tal-disċipli tiegħu qal ħudu kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħal kalċi reġaraddi l-ħajr tal-disċipli tiegħu qal ħudu bixorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru bil-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr xoġbok tilqana għaw quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu lej l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li inna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerdla mad-dinja kollha wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek George Marija u Lina Galja li joġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja għamli kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtaw għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna illi raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbuk għati li jenna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini mqazzhom Malla Marija ma' żewġa San Ġusepp ma' apostli mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek. Sa mill-bidu tad-dinja għamilli magħhom infaħħruk, insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu jingħata lilek Alla missil li tista kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Il-missierna tfakkarna li aħna qegħdin pass kejken il-bot mill-preżenza tal-Alla l-missier. Qabel ma ngħidu din it-talba nifhmu x'aħna ngħidu. Ħanitlu wiċċ imwiċċ mal-missier, ma nidħlux weħedna. Għammek ma ngħidlux missieri li jintfis, missierna. Sa ndaħħal lil dawk li huma eżiż għalija. Ejjew nidħlu bħala knisja, ejjew nidħlu bħala komunità, ejjew nidħlu bħala familja. Fejn hemm il-firdiet, fejn hemm il-weġat fil-familji tagħna, issa l-mument illi nurulu lil mulej missier dawn il-weġat tagħna. Ħalli jkun jista' idewwi dawn il-feriti u jfejjaqhom bil-qalb. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek,
يكون لي تريتين كيف في السماء هكذا في الأرض. خبزنا كل يوم أعطينا اليوم، اغفر لنا ذنوبنا كما نغفر للمنوهات علينا، ولا دهنيش في التجريب إذ أهلسنا نطلبك مولاي من كل دني، أعطينا في التيبة والهنينة تياك الباتش في زميننا، شنكونوا هيلسا دايم مدنو بمهارسة من كل انكويت، احنا نستنى ونتماو لنا والمجيا تالسالفاتور تانا جيسو كريستو. مولاي جيسو كريستو ليات الأبوستل تياك نهليلكم اسلام، نتيكم اسلام تياي لا تحارس لين ذنوبيتنا، إذا هارس لين الفيدة الكنيسية تياك، أتيا استمولا اللي انت تريد فيها، انت اللي تعيش في السلطان الدايم تدايم. الباتشي تالمولاي تكون دايم معكم، أعطوا الباتشي للشرشين. حروف تالا لتنخي ذنوبيت الدنيا، مولاي جيسو كريستو بالهدمة والسبيرت السانتا. دانو الحروف تالا دانو لينكي ذنوبيت الدنيا، ان ينداو لوما مستيدنا اللكلة تال حروف مولاي. ونبيرك مولاي على دايم، ونبيرك لسم قديس ليك. هللويا هللويا. انت لي لقتي السما والارض، الله كبير مولاي انت اللالوني سلطان قوي، تكوني مبيرك مولاي، تكوني مبيرك مولاي على دايم، ومبيرك لسم قديس ليك. هللويا هللويا. سالفاتور دي بدايتنا الكل، انت اللي ادينا هيا وطمع جديدة. قديس قوي، تكوني مبيرك مولاي، تكوني مبيرك مولاي على دايم، ومبيرك لسم قديس ليك. هللويا هللويا. انت مولاي اللي تحبنا الكل، هارستينا بحرصة كل هنينا، كلك تيبا، تكوني مبيرك مولاي، تكوني مبيرك مولاي على دايم، ومبيرك لسم قديس ليك. هللويا هللويا.
O Marija wis grazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-imqazza Trinità. Mela lilek, o Marija, aħna nagħtu kull forija sabiex miegħek imennija ingawdu fl-eternità nitolbu. O Alla li għaddejja tiegħek li tmajtna bl-istess ħobża waħda tas-salvazzjoni, ġeddidna bl-istess don tal-Ispirtu Santu għatina li taħt il-ħarsin tal-Verġni Mqazza Marija inħabirku Alla daw islim bell-aħwa li għalijom offri li nnifsu bħala vittma salvazzjoni ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix fi saltan għal dejjem ta' dejjem. Namlikom żewġ avviżi. L-ewwel wieħed huwa dwar il-velja ta' Pentekoste. Nhar is-Sibt li ġej hawnhekk fuq it-suntier tas-santwarju jew ninġabru bħala knisja waħda. Din li tfisser id-djoċesi u flimkien mal-isqof u s-saċerdoti nitolbu fuqna id-doni tal-Ispirtu Santu biex inkunu imġeddejn fih. Minħabba fekk qudiesa is-Sibt li ġej qudiesa tas-6:30 ma ssejrx fis-santwarju imma tkun hemm dik biss tal-velja ta' 8:30. Tieni avviż qed nagħmlilkom appell biex tgħinuna għal bini li qed isir tad-dar tal-irtiri u ċ-ċentru anke għal viżitaturi. Il-helpers tas-santwarju qegħdin jorganizzaw barbecue biex jinġabru fondi propju biex jgħinu fil-ġbir tal-fondi nhar it-3-6 ta' Ġunju. Hekk min jixtieq jiġi jieħdu sehem jiġbor il-biljett mill-ħanut tas-santwarju jew mingħand il-volontiera. Infakkarkom ukoll hekk f'dawn l-erbat l-offerta kollha li qegħdin nagħmlu matul l-erbat qiegħda tmur dejjem brisq il-bini tad-dar tal-irtiri biex forsi il-bambin irid fi żmien forsi sena oħra niftħuha u jibda joħroġ il-ġid il-Madonna tibda tlaqqa iżjed persuni li jisimgħu il-kelma ta' Alla, dak hu l-iskop tal-irtiri. U għalhekk nħeġġixkom biex min jista' dejjem kull nhar terba' €1 ippruvaw itfgħu €1 fl-offerta. Laqqas 10 cents kuljum. Jiġifieri u tkun imma tfisser ħafna, dak il-ftit ifisser ħafna. Nringrazzjakom għal ġenerożità tagħkom bħal dejjem. Il-mulej ma'kom, iberikom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru għejxu fil-paċi ta' Kristu. Tliet Avamarijiet il-Madonna l-bżonnijiet tal-familji kollha tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna Sultana tal-familji, fil-ħlewa ta' Mejju l-om tagħna Marija, o kemm idoħlejju dak